Waslet f'Malta l-akbar lanċa tal-Forzi Armati ta' Malta, il-P-71, b'investiment ta' 53 miljun euro illi jinkludi kofinanzjament mill-fondi Ewropej. Il-P-71 ser tkun tista' twettaq ħidmiet varji fuq il-baħar f'distanzi ferm il-bot minn Malta u tista' tgħin f'missjonijiet umanitarji. Il-lanċan bniet skont l-ispeċifikazzjonijiet tal-Forzi Armati. Minħabba l-fatt li għandha tul ta' 74.8 metru u wisa ta' 13 metru ser tkun tista' takkomoda ekwipaġġ ta' madwar 40 ruħ, illi jinkludu nies ta' ġerarkija militari, il-kaptan u uffiċjali inkarigati fost oħrajn. Hija ddisinjata b'tamira l-operazzjonijiet ta' titjir kemm għall-binar kif ukoll għall-billejl u hemm ukoll spazju biżżejjed f'każ ta' bżonn li jinżel helikopter. Din il-lanċa hija maqsuma f'partijiet differenti. Waħda mill-kmamar tiseħħ iċ-chart room fejn jintużaw mapep stampati u elettroniċi. Hemm ukoll kamra apposta li fiha hemm żewġ sodod għal dawk li jweġġgħu meta jkunu fuq il-baħar. Din il-kamra hija mamra bit-tagħmir meħtieġ bħal ossiġnu, magna tal-ECG u stretcher. Apparti minn hekk hemm kamra oħra blodot prattiċi li jistgħu jintużaw għal meta jkun hemm bżonn. Il-kaptan tal-lanċa, l-kaptan Joseph Gatt, spjega li din il-lanċa ser tkun tista' tgħabbi sa massimu ta' 5 containers. Spjega wkoll ir-raġuni għalfejn fih dan il-kobor u spjega wkoll x'ser ikun jinvolvi l-irwol tal-Forzi Armati ta' Malta. Ħankunu qed nogmentaw il-kapaċitajiet tal-Forzi Armati fuq il-baħar. Ir-ruoli tagħna nkunu nistgħu nestenduhom f'ħlibra iktar il-bot minn Malta dejjem taħt il-ġurisdizzjoni tal-Istat Malti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, r-Riformi u l-Igwaljanza Byron Camilleri qal li dan huwa l-akbar investimenti li qatt tagħmlu l-Forzi Armati ta' Malta għad-difiża tal-pajjiż. Din lanċa ġiet mibnija propju għal Malta, għal Forzi Armati ta' Malta, u allura fiha faċilitajiet anke fejn jitlu l-ħaddiema illi jipprovdu faċilitajiet aħjar għal dawk il-ħaddiema li qattaw jiem xogħol fuq din il-lanċa. Il-P-71 mistennija tiġi inaugurata fil-bidu tas-sena d-dieħla.